Wara perjodu ta' konsultazzjoni dwar it-trasport pubbliku, il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi irċieva 3500 suġġeriment u ilment. Il-maġġoranza ta' dawn l-ilmenti min-naħa tal-pubbliku kienu dwar il-puntwalità tal-karozzi tal-linja, l-ispazju fl-istess karozzi, ir-rotot u l-frekwenza tas-servizz. Fost punti oħra semmew l-attitudni u l-imġiba tax-xufiera u l-kundizzjoni tal-karozzi tal-linja. Ma dawn l-ilmenti kien hemm dawk li tressqu mix-xufiera nfushom. Il-Ministru saħaq li l-Ministeru għaraf li hemm problema serja fis-sistema tat-trasport pubbliku. B'hekk dawn l-ilmenti u suġġerimenti kollha ser jiġu analizzati biex flimkien ma' tim ta' esperti jibda proċess dettaljat sabiex tinstab soluzzjoni. Fil-jiem li ġejjin il-Ministru ser jiltaqa' mal-operatur biex iressaq ir-riżultati li nkisbu minn dan il-proċess ta' konsultazzjoni. Żied jgħid li hemm rieda min-naħa tal-operatur biex isir ftehim u biex jirnexxi l-pjan. Joe Mizzi qal li hemm bżonn ta' tibdil fit-trasport pubbliku biex il-poplu Malti jkollu servizz li jistħoqlu u li jirrispetta id-dinjità tiegħu. Riforma fit-trasport pubbliku hemm bżonna biex tonqos il-konġestjoni fit-toroq billi n-nies jibdew jużaw it-trasport pubbliku. Il-Ministru temm jgħid li minkejja li se jsiru xi tibdiliet fis-sistema tat-trasport pubbliku, it-tariffi mhux se jogħlew.